Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi-8:30 dejjem fuq 1. Hamrun Spartans huma iċ-champions tal-kampjonat Premier għad-9 darba fl-istorja tagħhom. Dan wara l-sibt wara nofsinhar fl-Istadium Nazzjonali f'Taqali, it-tim Hamrunis rebaħ bl-iskor ta' 1-0 kontra Gżira United. Il-gowl tar-rebħa wasal fit-80 minuta u ġie skurjat minn Luke Montebello. Ftit wara li spiċċat il-logħba kru ta' One News mar fi stradarja lil Hamrun fejn kien hemm numru ta' partitarji Hamruniżi ta' kull età jiċċelebraw dan is-suċċess. Reb tal-kampjonat t-tiniwet fit 3 snin. 3 snin ilu konna fi żmien il-Covid, darba li tirbaħ kampjonat fi żmien 3 snin, ifisser ħafna. Plasek, konna ġejjin mill-Ewropa, konna tin kbira minna suċċess kbir u nura Malta u nisperaw li neqpaw mixin il-qoddim biex nerġaw nkomplu namlu l-futbol Malti kbir ħafna. Fisem Hamrun Spartans. U għatiħu pjaċir ħafna li baħna futbol. Jien għadni żgħir nafli qabel konna dal-livellu kol imma di ħaqna, nistanajt li ħaqna u deservitu. Dal-kampjonat kien sabiħ, ħadna pjaċir, ngħid proset lill-President dejjem, għattim li għaqdilna, nispera nibqgħu għaddejjin. Xi ħaġa li ma tispjegaħħiex u feeling li tħoss kun mill-Hamrun xi ħaġa kbira u supporter kbir. Orejna li l-aqwa tim. Ifisser ħafna, ifisser li Joseph Portelli għamil investiment qawwi fit-tim, saħħaħ it-tim, saħħaħ l-istruttura kollha tat-tim u minn fuq hemmhekk ħajkompli jibni u jalla s-sena d-dieħla sal-istaġun li jmiss inkomplu navvanzaw iktar. L-importanti li ħadna l-lik u hekk, importanti l-abu tajjeb il-Hamrun u hekk, jivir kellu bżonn nibħu l-aħħar logħba wkoll. Inni ma nifraħ. Iktar minn 30 sena għax l-aħħar li ħadni fil-pandemija u għalina jfisser ħafna. Viva is-Portelli. Issa meta neħdu l-lik u minn Taqali għastrada djali. Dan huwa t-tieni kampjonat mirbuħ minn Hamrun Spartans fi 3 snin taħt it-tmexxija ta' Joseph Portelli. F'dan l-istaġun ukoll Hamrun Spartans kien pass il-bot milli jidħol fil-fażi tal-gruppi tal-Europa Conference League u dan wassal biex huwa l-iżjed tim Malti fl-istorja li avvanza daqshekk f'kompetizzjoni Ewropea.